kuntenta ħafna għax dan huwa qasam illi huwa ħafna għal qalbi u onorata illi tatna portafoll illi hija il-President elett von der Leyen tat ħafna importanza fil-programm tagħha. Dedikat ammont sostanzjali ta' punti fuq dan is-suġġett u tagħtu prominenza kbira. U għaldaqstant meta tkellimna aħna qabel ma tħabbru il-portafolli hija uriet ix-xewqa imma ovvjament tkun qiegħda titkellem ma' kulħadd u xejn mhu deċiż qabel ma kollox ikun deċiż. U fil-fatt ħarġu llum dawn il-portafolli u naturalment ħadd gost ħafna jiena illi inkarigatni b'dan il-qasam illi huwa importanti ħafna għal din il-Kummissjoni. Hija kienet ċara ħafna fil-programm tagħha fl-affarijiet illi qiegħda tistenna illi isiru f'dan il-qasam. Fil-fatt trid illi fl-ewwel ġurnata ikun hemm proposta dwar id-differenzi fil-pagi. Ġifieri hija għandha tasks illi huma ċari u huma konkreti illi se nkunu ovvjament qegħdin nimxu fuqhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.